L-għotja tal-10,000 euro fuq 10 snin għal dawk li xtraw darhom is-sena l-oħra se tibda titqassam minn Ġunju li ġej. L-Awtorità tad-Djar diġà rċeviet madwar 2500 applikazzjoni dwar din il-miżura minn frar li għadda meta din il-miżura kienet imnedija. Din il-miżura tapplika wkoll għal dawk il-proprjetajiet li nxtraw matul is-sena li għaddiet bl-applikazzjoni għand l-Awtorità tad-Djar trid tasal sal-aħħar ta' Mejju. Il-kap eżekuttiv ta' l-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa sqar kif dawn il-miżuri jduru kollha ma' titjib tal-kwalità tal-ħajja. Dan fil-waqt li spjega kif il-persuni eliġibbli għandhom proċess sempliċi sabiex japplikaw minn fuq is-sit tal-Awtorità u jissottomettu kopja tal-kuntratt u n-numru tal-kont bankarju fejn għandhom jidħlu l-pagamenti u stqarmana kif dan il-proċess hija taħalli informazzjoni utli lill-Awtorità biex tkompli tfassal aktar miżuri speċjalizzati. Permezz ta' din id-data, l-Awtorità tad-Djar ser ikollek aktar informazzjoni fuq il-profil tal-first time buyers, x'tip ta' proprjetà qiegħda tinxtara, f'liema lokalitajiet u b'liema prezzijiet. Permezz ta' din id-data nkunu nistgħu nidentifikaw ċertu gaps li jeżistu fil-kullana ta' opportunitajiet li l-Awtorità toffri biex nagħmlu skemi partikolari u għajnuniet partikolari jew intejbu fuq li diġà hemm permezz ta' din l-istess data. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes innota li minkejja li 80% tal-Maltin huma sidin ta' djarhom xorta hawn sfidi fis-settur tal-akkomodazzjoni għalhekk il-Gvern qed ikompli jimplementa miżuri soċjali b'saħħithom f'dan il-qasam. Importanti għax inkomplu nbidlu l-kwalità tal-ħajja u nagħmlu passi l quddiem fost familji li wkoll għandhom bżonn dik l-imbuttatura. Fost oħrajn 2500 applikazzjoni diġà minn frar l-għadda minn mindu ħabbarna din l-iskema hija riżultat li jagħmilek kuraġġ. U għafakkar ukoll kif din taqgħet ma' miżuri soċjali oħrajn bħal dik tal-equity sharing u l-għajnuna tal-10% fost l-oħrajn.